26 sena ilu, Zek kien l-ewwel wil tagħha wara tant ferħ tal-ewwel tarbija it-tobba jgħidula li għandu diżabilità. L-iktar ħaġa li niftakar li kont ħassejta jibsa li meta xtajna l-ewwel wheelchair. L-ispeċi ta' li mix-xorta kien fil-fuxċer qabel, imma il-fatt li trajt il-wheelchair, mela that's the future. L-inkwit tagħha u ta' żewġa u x'se jiġri jekk huma bħala ġenituri imutu qablu. Kull minnu fis-sitwazzjoni tagħna x'ħaj jiġri minnu meta ma nkunux għadna waħna. Dik hija għax m'hawnx. Aħjar li ma nkunx jiena li niġi nisla l-ewwel. Ġifieri kera għax ma nistax nimmaġinani mingħajru. Qalba timtela bil-ferħ meta tara lil Zek ferħan u jitħaq jew tarah jagħmel xi avvanz fil-movimenti tiegħu. L-iktar mument sabiħ f'ħajjitna aħna meta narawh jitħaq bidmuħ. Meta narawh jitħaq bidmuħ dak qed jitħaq vera bil-qalb. Tapprezza. L-Inspire isservi ta' wens kbira l-familja fejn ilu jattendi għal 4 snin b'attivitajiet mit-2 sal-ġimgħa li għalihom Zek ikun ħerqan għax jaf li hu maħbub. Sakemm it-tifel mhux qiegħed miegħi, jiena moħħni mistrieħ. Ġifieri għaddejja matta u nibqa' ngħidha s'issa li moħħi mistrieħ. Mhux dik il-ħaġa min jaf x'inhu jiġi, min jaf jekk hux right, min jaf. Fimt, ġifieri naf li qiegħed hemm, he is vera ferħan li jmur, ġifieri hu imur ferħan. In-nies li hemm ġifieri jaħdmu hemm hekk iħobbuh. Hemm nies li jiġifieri ovvjament bħal mandu l-career bħalissa u li tifmu, jiġifieri tifmu daqskemm nifhmu jien. Inspire se tagħmel maratona il-ħadd 3 ta' Awwissu bilan li tiġbor fondi biex tkompli issaħħaħ is-servizzi tagħha għal persuni b'diżabilità. Dawn l-affarijiet aħna bħala familji ma nistgħux nixtruhom għat-tfal tagħna allura jkunu jistgħu jintużaw f'postijiet bħal dawn. Ibagħtu ħafna. Allora nipprovaw ntaffulhom naqra dbatija u nżommhom naqra iktar kuntenti jekk hemm nista' jkun.